Il-ftehim li jrid jagħmel il-gvern ta' Roberta Bela mal-Istati Uniti tal-Amerika hu skandalus għax Bela qed jagħmel dan biex jagħti l-kriminalità u l-impunità li ħakmet lill-gvern li jmexxi. Din il-pożizzjoni espressa mill-Għaqda non-governattiva Repubblika kif spjegat minn Manuel Delija waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-monument fil-Birgu li fuq jitfakru l-avvenimenti tal-31 ta' Marzu 1979. Manuel Delija qal li b'dan il-ftehim il-gvern ta' Bela se jkun qed jagħti dritt li l-gvern Amerikan jaġixxi militarment f'pajjiżna. Dan billi forzi militari Amerikani ikunu jistgħu jimxu f'Malta mingħajr ħtieġa ta' permess. Bħala eżempju, u spjega l-poteri li b'dan il-ftehim soldat Amerikan se jkollu f'pajjiżna. Repubblika hija skandalizzata jekk minnu illi l-Gvern ta' Malta biex jagħti l-impunità u l-kriminalità tal-aħħar 7 snin qiegħed jissagrifika s-sovranità ta' Malta. Qiegħed jerri il-ħelsien ta' Malta billi liġijiet ta' Malta ma japplikawx l-istess għal kulħadd. Dak li hu propost jekk ikun hemm dan it-tip ta' agreement ifisser li jekk soldat Franċiżi tik daqqa ta' sikkina dak jidher quddiem il-liġijiet l-qrati Maltin. Jekk soldat Amerikani tik daqqa ta' sikkina, il-liġi Maltija ma toġġ. Dan huwa preokkupanti ħafna u tradiment ta' konsensus politiku li ilu magħna 20 ta' snin. Manuel Delija kompla li l-Għaqda Repubblika tinsab perplessa għax ma tistax tifhem kif il-Partit Laburista fil-Gvern biddel daqstant l-idea tiegħu li issa jrid jarmi għal kollox il-politika favur il-ħelsiem il-barrani. Spjega li għal din il-konferenza tal-aħbarijiet intażel propju dan il-monument fil-Birgu biex jitfakkar kif dak li għamel il-Perit Mintoff fis-snin 70 issa qed jintrema l-kollox mill-Partit Laburista immexxi minn Roberta Bela. Manuel Delija fakkar kif Ġunju tal-1988 il-Partit Laburista kien organizza imblok tal-Port il-Kbir biex ma jidħolx l-aircraft carrier tar-Renju Unit l-Ark Royal. Fil-waqt li fl-1991 iddikjara l-politika li soldati Amerikani lanqas biss għandhom jitħallew jidħlu Malta. Fl-1996 il-Partit Laburista kien oġġezzjona bil-kbir li sewwew vapuri militari Amerikani fit-Tarzna u l-ewwel att ta' Alfred Sant bħala Prim Ministru kien li joħroġ lil pajjiżna mill-Partnership for Peace man-NATO. Aktar riċenti fl-2011 dak li kien il-kellim tal-oppożizzjoni għall-affarijiet barranin George Vella kien ipprotesta għax Malta kienet qed taħseb li tagħmel ftehim bħal dan. Vella kien saħansitra talab li ssir diskussjoni dwar dan fil-Parlament. Illum kompla Manuel Delija, George Vella u l-Gwardjan tal-Kostituzzjoni bħala l-President tar-Repubblika. Għal daqstant għandu jirreaġixxi għal dak li Repubblika qed issejjaħ bħala traġedja li Roberta Bela irid jagħti l-impunità tal-gvern tiegħu b'dan il-ftehim.